Fi strada stretta nfetħet dar antika l pubbliku. Fija ġew eżebiti bosta xogħlijiet tal-arti fosthom tpinġijiet tan-nisa li dak iż-żmien kienu jbiegħu ġisimhom mal-flus. Iżda strada stretta ma kienx biss triq fejn issir il-prostituzzjoni, imma wkoll post fejn jitħaddem il-kummerċ. Jingħad li f'din it-triq l-Ingliżi li kienu jiġu Malta nefqu ħafna flus. Huma kienu jirreferu għal din it-triq bħala digatt, fi kliem sempliċi, Paċeville tal-lum. Din it-triq kienet toffri divertiment u rilassament għal dawn il-baħrin wara xhur baħru bejn baħar u sema. Fl-okkażjoni tal-ftuħ ta' dar antika fi strada stretta, grupp ta' żgħażagħ żewġu t-teknoloġija mal-arti viżiva u ħolqu rianimazzjoni ta' bar tipiku ta' dawk iż-żminijiet. Tista' tara wkoll hemm ċertu elementi surreali wkoll peress li minnu bil-maqlub pereżempju proporzjonijiet kbar li ishom jirriflettu it-taħlita ta' valuri. Il-mużika użata fil-postijiet ta' divertiment ta' dak iż-żmien kienet jazz, swing u classic, l-aktar mużika popolari fis-snin 30 u 50. Għal din l-esibizzjoni attenda d-deputat laburista Owen Bonnici li tkellem dwar l-importanza tal-arti li tiġġenera aktar ekonomija fil-Belt Valletta. Din l-attività saret fuq inizjattiva tal-Fondazzjoni Temi Zammit.